Malta ingħatat l-aħjar rating li qatt ingħatat mill-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali DBRS Morningstar. Dan hekk kif pajjiżna ingħata ir-rating ta' A high stabbli, dan bil-kuntrarju ta' pajjiżi Ewropej oħrajn bħal Slovakkja u Franza li l-istess Aġenzija ta' Kreditu tagħthom downgrade. L-istabilità l-pajjiżna hija mistennija minkejja li s-sitwazzjoni internazzjonali mistennija ikollha impatt fuq id-domanda esterna. Imma l-esperti ta' din l-aġenzija nnutaw li l-ekonomija lokali se tibqa' tikber b'mod stabbli dan minkejja l-impatt fuq l-ekonomija globali tat-tariffi imposti mill-Gvern Amerikan. Dan jirrifletti il-fatt li Malta għandha setturi tas servizzi li huma b'saħħithom. Filwaqt li rimarkaw fuq id-deċiżjoni tal-Gvern li jkompli iżomm il-prezzijiet ta' enerġija u l-fuel stabbli, l-esperti jemmnu li d-deficit se jkompli jitnaqqas. Dan minn barra li kummentaw li l-pis tad-dejn nazzjonali kumpara ferm tajjeb meta mqabbel mal-pajjiżi Ewropej. Tant li skont id-DBRS il-livell tad-dejn ikompli jipprovdi lill-Gvern bi spazju li jgħin lill-ekonomija meta din tkun taħt pressjoni. Dwar din l-aħbar irreaġixxa l-Prim Ministru Robert Abela li qal li dan ir-riżultat huwa ċertifikat ta' reżiljenza ta' ekonomija lokali. Dr. Abela qal li minkejja l-isfidi internazzjonali globali, id-deċiżjonijiet strateġi mill-Gvern anke b'miżuri ta' inċentiv u mhux ta' austerità qed jinqata' il-frott minnhom b'ekonomija b'saħħitha. Fuq Facebook, il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana innota li dan u ċertifikat ieħor tmexxija għaqlija li biha il-Gvern qed imexxi l-ekonomija lokali. Il-Ministru Caruana qal li l-finanzi ta' pajjiżna huma b'saħħithom, il-miri li tfasslu qed jintlaħqu u minn hawn u ftit jiem oħra se jerġa' jiġi ppreżentat budget ieħor li bih se jkompli jgħin lill-familji u n-negozji Maltin u Għawċin.